Fl-aħħar jiem tabret sistema ġdida li se tidħol fis-seħħ f'pajjiżna, dik tal-electronic tagging. Din hija teknoloġija mirata biex isservi bħala alternattiva għal ħabs f'ċerti każi fejn il-pina ma tkunx gravi jew f'każi ta' vjolenza domestika fejn il-persuna tibqa' taħt monitorat strett waqt li tgħix fil-komunità. F'aktar stħarriġ One News żar il-control room tal-Leża minn fejn se tibda titħaddem din is-sistema. Hawnhekk tkellimna ma' Mark Zerafa, direttur tal-operazzjonijiet, li spjegalna min huma dawk li jistgħu jaqgħu fis-sistema. Qal li l-electronic tagging se tkun intis għal dawk l-individwi li wettqu reati ta' natura inqas gravi u li jistgħu jingħataw opportunità oħra biex jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Din is-sistema għandha l-potenzjal li tippermetti lil persuni konċernati jibqgħu jgħixu ħajja relattivament normali fil-waqt li xorta waħda jkunu suġġetti għal monitoraġġ u limitazzjonijiet ċari. L-għan u l-iskop li twaqfet l-electronic tagging huwa propju dak, li persuna fuq reati li huma minimi m'għandux għaliex tittieħed l-libertà li jidħol il-ħabs, però jista' permezz tal-electronic tagging jibqa' jgħix ħajtu fis-soċjetà għalkemm bil-limitazzjonijiet ovvjament li ġor magħha, però jista' jibqa' jgħix ħajtu fis-soċjetà. Il-Leża se jkollha rwol kruċjali f'din l-inizjattiva ġdida peress li hi responsabbli mill-monitoraġġ dirett tal-persuni li jkunu taħta. Il-control room tal-Leża fil-fatt diġà mamra bl-aħħar teknoloġija biex tiżgura monitoraġġ kontinwu u effettiv. Kull moviment jiġi reġistrat u analizzat mill-uffiċjali tal-entità. L-irwol tagħna huwa li kif nirċievu l-informazzjoni mill-entitajiet responsabbli, jiġifieri qed ngħidu jekk hux il-qorti jekk hux il-ħabs, aħna ħa nieħdu dik l-informazzjoni fuq dak l-individwu biex nimplementaw ġo s-sistema u mbagħad ovvjament niltaqgħu mal-individwu biex issirlu l-installazzjoni tat-tag. Minn dak il-punt jiskatta l-monitoraġġ. Jiġifieri mbagħad ovvjament aħna bħal it-tim tagħna tal-control room ħajkunu qegħdin jaraw x'tip ta' limitazzjonijiet għandhom il-persuna u ovvjament aħna on a daily basis 24/7 ħa naraw illi dawk l-ordnijiet qegħdin jiġu mħarsa il-ħin kollu. Fil-control room stajna nsegwu simulazzjoni ta' kif se tkun qed taħdem is-sistema. Kull enkil tag se jkollha mmarkat fuq il-mappa tal-pajjiż skont il-post fejn tinsab il-persuna f'każ li din taqbeż il-limit imposti mill-qorti. Is-sistema toħloq notifika immedjata biex jittieħdu il-passi neċessarji. Aħna bħalissa f'dal istadju qegħdejn b'taħriġ intensiv mal-uffiċjala tagħna biex kemm jista' jkun nispjegawlhom kif is-sistema ħad tkun qiegħda taħdem, qed jittestjaw huma stess wasalna fil-aħħar fażi tat-testing. U kif ukoll anke min-naħa operattiv, ġifri kif tissemmi tajjeb inti kif wieħed għandu jaġixxi l-azzjonijiet li għandu jieħu meta jara xi ħaġa li mhux kif suppost. Ovvjament aħna qegħdin ħankunu f'kuntatt mal-entitajiet responsabbli, primarjament il-pulizija, biex kif ħajkun hemm xi anomalija aħna ovvjament nagħmlu kuntatt magħhom b'mod dirett. Ovvjament ċertu affarijiet jistgħu jiġu ħendiljati min-naħa tal-control room tagħna, ċertu affarijiet oħrajn irridu napplikaw min-naħa tal-pulizija. Il-kriminologu ħassib wara l-proċess tal-introduzzjoni tal-liġi l-professur Xavier Formosa għal kif dan kollu proċess ta' ħafna u ħafna studju ħidma li wettaq it-tim li jmexxiju. Li dan ġie wara snin twal ta' xogħol li ridna naraw il-liġi kif inhi applikabbli għal Malta, jridu nqisu li dan il-proċess kien ilu għaddej u hawnhekk fej daħal dat-tim biex jelenka l-elementi kollha li kien hemm bżonn għat-tibdil u id-dħul ta' dis-sistema.